L-iskema maħsuba biex tgħin in-negozji jinvestu f'sistema ta' pannelli fotovoltaiċi u li jiffinanzjata mill-fondi tal-Unjoni Ewropea ġiet ikkanċellata mill-Gvern minħabba dawk imsejħa problemi tekniċi fil-proċess tal-għażla ta' min jipprovdi s-servizz. Din l-iskema li l-fondi allokati għalija kienu jilaħqu l-5 miljun euro u nofs kienet tikkumplementa l-iskema l ħarġet ftit ta' xhur ilu maħsuba għad-djar. Dwar dan ħadna l-kummenti tad-Direttur Ġenerali tal-GRTU Vince Farrugia. L-iskema li konninna snin ngħidu, isma' tajjeb li qed nagħmlu l-iskemi għad-djar għal-domestiċi. Imma wasal iż-żmien li s-sitt tal-ħanut, is-sitt tan-negozju wkoll intuħ skema tajba li ħdina għal b'ħafna sagrifiċċji warrabna 5.5 million, irviri plus imbagħad il-parti li ħajhom fuq il-privat qed nitkellmu fuq 12 miljun, nefqa sabiħa f'dak li hu xogħol ġdid ukoll, imma dawn kienu ħajgawdu l-aktar minna in-negozji żgħar, l-SMEs. U qal li min fassal din l-iskema mill-Malta Enterprise ma konsultax biżżejjed. Ġara li il-kol tfasslet ħażin kulħadd iwaħħal fl-Ewropa. Maħna wkoll minn fassala mill-Malta Enterprise ma kkonsultax biżżejjed u ma ħareġx sewwa din. Ma tħadmitx sewwa l-għażla, imbagħad il-Gvern inqabad il-Malta Enterprise inqabdet f'din il-kombinazzjoni li issa il-miljuna ħajoħduhom dawk il-5 biss li ntażlu saru ħafna appelli la tkun ħażina tkun, però min ħallas il-prezz qed iħallsu bħal dejjem is-sitt tan-negozju żgħar li kien ħajgawdi minn 5 miljuni u nofs, issa ma ħajgawdu xejn. Qal ukoll li l-prezz tal-iżbalji saru se jħallsu għalihom is-sidien tan-negozji żgħar li kienu se jgawdu minn din l-iskema u issa huma se jgawdu xejn.